Perikolus u mimli mibeda fil-konfront tal-avversarju politiku. Hija din in-narrattiva li l-Partit Laburista mexxa l qudiem il-ħadd filgħodu taħt it-tmexxija tal-mexxej tal-Labor Roberta Bela. B'mod sistematiku, kemm Bela kif ukoll il-Membru Parlamentari Ewropew Daniel Attart u s-Segretarju Parlamentari Rebecca Buttigieg infexxew f'attakk wieħed wara l-ieħor fil-konfront tal-Partit Nazzjonalista u dawk li jridu tmexxija onesta u integra fil-pajjiż. Fil-ġimgħa li tħabbar uffiċjalment li l-Gvern Laburista jrid iċċaħħad liċ ċittadin mid-dritt li jitlob għal ftuħ ta' inkjesta maġisterjali u dim diversi skandli, kundanni u rapporti bil-ħar wieħed ikun mill-Uffiċċju tal-Ombudsman fil-konfront tal-eks direttur tal-ħabs Alex Dalli, Roberta Bela mhux talli ma lissa nebda kelma dwar dan iżda attakka u nfex ftajjir li ma bħalu fil-konfront ta' min qed isejjaħ ar-riżenja tal-Ministru Byron Camilleri. La se nibżaw mill-inkjesti u wisqanqas mu se nibżaw mill-mibeda ta'kom. Għax għandhom difett akbar mill-mibeda, legra. Bost esperti legali u opinjonisti fil-qasam insistew illi il-mossa tal-Prim Ministru tul din il-ġimgħa kienet waħda perikoluża u li qed jagħmel dan il-pass biss biex isalva ġildu u għax iħossu taħt teddida. U minflok qed jisma' lill-poplu issa qed imexxi pont tal-ħadid u awtokratiku. Li ma l-linja ħamra tinqabes u issa dik inqabżet dik darba tinqabes miegħi. L-istess sensazzjoni u fumentar ta' mibeda wasal minant l-MP tal-faxxa ta' Muscat Daniel Attart li deskriva sejħiet ta' riżenja u taqtija għall-ġustizzja bħala attakk fuq il-Labor. U attakk fuqna il-koll. Illum jien u għada int. Naf l-waqt li kompla bin-narrattiva tal-aħna u l-umma. Narrattiva li minflok taqqat il-familji mal-mejda tal-ikel il-ħadd fil-ħodu tkompli tkabbar il-firda. L-istess narrattiva li s-soktat bija Rebecca Buttigieg ftit tal-ħin wara. Aħna differenti, aħna mhux bħalhom. In-nazzjonalisti m'għandhomx l-interess nazzjonali. Nam fil-waqt illi il-Labor is-sokta jixħet aktar dubi u delli jitkorroħ fuq il-ġudikatura u l-maġistrati. L-ewwel Roberta Bela nfexxi attakka l-esperti fl-inkjesta Vitals, ironikament l-istess esperti użati matul l-inkjesta Igrant. Barranin, suppost esperti jisolħu l-miljuni minn fuq pajjiżna. U ftit qabel Daniel Attart innifsu attakka lill-maġistrat u l-ġudikatura kif iddeskriva l-inkjesta Vitals, l-inkjesta dwar l-akbar frodi fl-istorja ta' pajjiżna bħala teatru politiku. Attakk ċar fuq l-integrità ta' istruzzjoni wieħed mill-pilastri tad-demokrazija f'pajjiżna. Sekwenza ta' fatti illi mhux biss jitfgħu id-dubji imma jekk xejn jindikaw illi dan kollu aktar kien teatru politiku milli proċess ġudizzjarju. Attakki, isterizmu, mibeda fil-konfront ta' min ma jaqbilx miegħek politikament. B'nies fl-udjenza f'sala fis-skola tal-Istat f'Bir Żebbuġa jgħidu ħdura fil-konfront ta' dawk li ħadnu twemmin politiku differenti minnhom. Aċċabċib u tbissim ta' min suppost qed jirrappreżenta u jmexxi poplu.